Wara li l-Prim Ministru Roberta Bella ħabbar li ntlaħaq ftehim bejn il-Gvern u l-Konsorzjumi din nhar it-tnejn li għadda, hemm numru ta' passi li għandhom jittieħdu. Il-Gvern se jmur quddiem il-Parlament biex jikseb l-approvazzjoni ta' dan il-ftehim. Hawnhekk, il-Konsorzjumi jrid jilaqqa laqgħa ġenerali straordinarja max-shareholders biex dawn japprovaw it-terminazzjoni ta' parti mill-konċessjoni. Konċessjoni li ngħatat lura fis-sena 2000 li ġie ffirmat minn Gvern Nazzjonalista ta' dak iż-żmien. Sa dan it-tant brabta ma' Manuel Island u Forti Tinja, flimkien mal-White Rocks, Forti Campbell u Forti San Salvatur, għaddejja konsultazzjoni pubblika Shape Your Space biex dawn jisiru parks nazzjonali għal familji Maltin u Għawċin. Sa dan it-tant aktar għaqdiet ħarġu favur il-ftehim tal-Gvern mal-Midi sabiex Manuel Island tingħata lura lin-nies. Din id-darba mill-laqda mhux governattiva flimkien għall-ambjent aħjar. Fis-stqarrija ntqal li din hija rebħa kbira hekk kif Manuel Island se ssir park nazzjonali u se tingħata lura lin-nies.